Tajjeb, l-ewwel nett bonġu l-aħwal ilkom kollha u nittama li intom ilkoll tinsabu tajbin. Nittama wkoll hekk li fl-aħħar ftit jiem illi kellna wieħed seta' ikompli jċekkja daqsxejn iktar dwar dak li semmejna fejn jidħol acids and alkalis. Forsi kien hawn xi wħud minnkom li ppruvaw xi affarijiet id-dar b'affarijiet li għandna d-dar stess. Jekk tiftakru ftit pereżempju, fl-aħħar lezzjoni konna semmejna dik li ngħidulha the red cabbage u permezz tagħha nistgħu nagħmlu the red cabbage indicator. Illum li se nkunu qegħdin nagħmlu ħanispiċċaw daqsxejn dan is-suġġett ta' acids and alkalis billi se nużaw il-kelma ta' warajja li hija to neutralize jew inkella l-proċess kelma daqsxejn twila tissejjaħ neutralization. Imma biex inkunu nistgħu nifhmuha ftit, se nippreżentalkom daqsxejn każ forsi huwa xi ħaġa li dan ġieli aħna smajnieh. Warajja jekk qed taraw sew hemm l-istampi tal-bram. Forsi wieħed iżomm f'moħħu jgħid issa daqt jasal żmien is-sajf, forsi dak li jkun imur il-baħar, meta li jkun qiegħed jum isib dawn il-kreaturi. U jista' jkun forsi kien hawn min għadda mill-esperjenza li jingidem minn xi waħda minnhom. U jekk forsi wieħed jiftakar sewwa, wieħed iżomm f'moħħu jgħid ara, hemm min jgħid illi meta inti tmur ħdejn il-baħar, tajjeb illi miegħek tieħu ftit ħall anke ġabot żgħir biex f'każ li jkollok gidma ta' brama, inti tnaddaf dik il-gidma li jkollok billi tuża xi tip ta' credit card ħalli inti jekk ikun hemm xi tentacles imwaħ li ma jibqgħux hemmhekk, imma mbagħad wara laħlaħ dik il-gidma billi tuża l-ħall. U forsi wieħed jistaqsi imma il-ħall x'għandu speċjali biex ifejjaq jew itaffi dak l-uġigħ kbir li forsi tagħmel il-brama. Għaliex nużaw il-ħall? Tgħidli jiena pereżempju ġieli xtrajt cream, okej dik forsi tiġi wkoll mediċina. Imma l-ħall huwa xi ħaġa li aħna semmejniha fl-aħħar lessons u forsi wieħed jistaqsi jista' jkun il-ħall u dak li semmejna fuq il-ħall għandu x'jaffettwa f'dan. U iva, proprju il-ħall il-fatt li huwa acidic jagħmel xi ħaġa jgħin ħafna biex din il-gidma tal-brama itaffiha ftit mhux ħażin. Il-mistoqsija sejra tkun għaliex, but why? X'tagħmel din il-biċċa xogħol? Ħanaraw ftit flimkien. L-ewwel nett għandna din is-sentenza warajja ħankunu qegħdin nitkellmu ftit dwar chemical reactions. Fil-verità x'jiġri? Fil-verità l-acid li jiena għandi ġewwa il-ħall ikun qiegħed jiġġieled ma' xi tip ta' alkalaj ieħor. Jekk tiftakru ftit fil-bidu ta' dan is-suġġett konna għedna hekk, ejjew nimmaġinaw daqsxejn illi inti għandek acid huwa bħal donnu tim tal-futbol, alkalaj tim tal-futbol ieħor u dawn sejrin jilagħbu kontra xulxin. Ħafna drabi meta tilagħbu logħba futbol, b'mod normali qisu it-tim li jirbaħ huwa t-tim li huwa l-iktar b'saħħtu, li huwa l-iktar trenjat. Allura għandek ħajkollna l-istess ħaġa. Ser ikollna l-acids li qishom bħal donnu tim sejrin jiġġieldu kontra tim ta' kontrihom li huwa alkalaj. Jew inkella qisek għandek gwerra u għandek is-soldati fuq naħa huma acids, fuq in-naħa l-oħra huma alkalaj u dawn se jkunu qegħdin jiġġieldu kontra xulxin. F'din il-biċċa xogħol permezz tal-kimika kollha li se jiġri lna huwa illi l-acid sejrin nippruvaw inħaltuh mal-alkalaj, jiġifieri se nippruvaw inħaltu opposti ta' xulxin. Mela ħanuża il-litmus paper f'likwidu u ngħid dan huwa acid. U nitfa' l-litmus paper ġewwa alkalaj u ngħid dan huwa alkalaj. Jew inkella nista' nuża anke l-universal indicator. Imma mbagħad il-biċċa hija jekk dawn inħallathom flimkien, jekk dawn iż-żewġ opposites, acids u alkalis inħallathom flimkien, x'jiġri? U hawnhekk għandna that an acid will react with an alkali, ħajkollna chemical reaction, u se jinħoloq
Żewġ affarijiet. Hemm dak li ngħidulu as-salt mhux bilfors huwa il-melħ li aħna nsibu fid-dar tagħna li nagħmlu mal-ikel. Fis-science hemm grupp ta' chemicals li jissejħu salts. Forsi jekk il-Bambin irid is-sena d-dieħla se nkunu qegħdin nitkellmu dwarhom u minn minnkom ftit ta' żmien ieħor imbagħad jagħżel is-suġġett chemistry bħala science subject, dan ħajkun qed jitkellem ħafna iktar dwarhom. Mela se jiġri jiena se nħallat l-acid, se nħalltu mal-alkali, jinħoloq dan it-tip ta' chemical jissejjaħ salt u apparti minn hekk se jinħoloq l-ilma. Jiġifieri meta ssir din ir-reaction ser joħorġu dawn iż-żewġ chemicals, a chemical called salt and water. Din il-chemical reaction, dan il-proċess, din il-ġlieda ħansejħilha hekk bejn acids u alkalis fis-science aħna nsejħula neutralization. Isna ħanippruvaw ninneutralizzaw, qisu ħanippruvaw immewtu is-saħħa bejn l-acid u s-saħħa tal-alkali li qegħdin bejn xulxin. Qisu nippruvaw immewtuhom xi ftit. Allura nistgħu qisu niġbru dan kollu f'din it-tip ta' sentenza. When I mix an acid with an alkali, a salt is produced with water. Mela acid plus alkali produces a salt, a chemical called salt, and water. Dan jissejjaħ il-proċess ta' neutralization. Isna qegħdin nikkalmaw is-saħħa tal-acid u l-alkali b'tali mod li noħloq neutral, xi ħaġa li hija newtrali. Allura jien jista' jkolli a strong acid nista' ninneutralizzah billi nuża a strong alkali, xi ħaġa li hija opposta ta' xulxin. U forsi wieħed jerġa' jistaqsini imma x'għandha x'taqsam il-brama u l-ħall. Ejjew naraw ftit eżempji mill-ħajja ta' kuljum u ninnutaw x'inhija ir-raġuni għaliex nużaw il-ħall meta forsi tikdibna xi brama. L-ewwel waħda hija din, meta jkolli insett li jikdibni. Mela jiena għandi naħla li din gidmitni, li ħalliet ix-xewka tagħha biex niftehmu. Issa interessanti tajjeb ikunu nafu li bee stings are acidic. Mela għandhom il-chemical il-gidma min-naħa tan-naħla għandha il-gidma tagħha hija aċituża. Allura x'nagħmel? Biex ninneutralizza isu innaqqas is-saħħa tal-acidity tagħha, x'nagħmel? Nuża alkali biex ninneutralizza. Allura jekk inti tikdmek naħla tista' pereżempju titfa' ftit fuqha baking soda tħalltu mal-ilma u titfa' ftit fuqha u tibda tikkalmalek dik it-tingiża. Min-naħa l-oħra gidma ta' żunżana bl-Ingliż tissejjaħ wasp. Li tagħmel din il-gidma hija gidma li hija alkali. Allura il-fatt li l-gidma hija alkali x'se nuża biex jinneutralizza sejjer nuża an acid. Allura tikdimni żunżana alkali nitfa' fuqha xi tip ta' acid bħalma huwa pereżempju il-ħall. U kważi kważi wasaltu intom issa r-raġuni tal-brama u l-ħall. Qabel naslu għaliha, għandna oħra. Ikun hemm xi ħadd li jbagħti b'dak li jgħidu indigestion jew inkella l-istonku joħloq iktar aċtu min-normal. Jekk tiftakru ftit meta bdejna nitkellmu fuq acids konna ngħidu li l-istonku għandu acid jissejjaħ hydrochloric acid li huwa aċtu li huwa ftit qawwi mhux ħażin. Allura wieħed x'jagħmel? Meta wieħed il-ġisem tiegħu l-istonku tiegħu jipproduċi iktar aċtu min-normal, hemm tendenza li jagħmel ċertu ħruq fl-istonku kif ngħidu bil-Malti. Għandi ċertu ħruq fl-istonku, għandu jaċtu fl-istonku. Mela l-aċtu stess li qed joħloq l-istonku qiegħed jagħmel ħsara lill-istonku stess.
Allura x'nagħmel biex jiena dak il-aċtu żejjed isni nikkalmah, ninneutralizzah, I neutralize that excess of acid, I use alkali tablets. Jiġifieri mmur għand l-ispiżjal ngħidlu li għandi ħruq fl-istonku, għandu aċtu fl-istonku, jagħtini qishom tablets ħafna drabi nħallathom mal-ilma u meta tixrob jikkalma kollox. Ara alkali ta' dawn it-tablets qegħdin jiġġieldu kontra l-acid tal-istonku. Qegħdin jinneutralizzaw l-aċtu fl-istonku. La semmejniha fil-bidu il-gidma tal-brama. Il-gidma tal-brama bħala gidma hija alkali. Mela jiena x'nagħmel? Nista' nuża acid biex b'hekk inkun nista' intaffi I neutralize that sting. Allura tajjeb li nieħu pereżempju il-ħall fuq il-ġilda ma jagħmilx ħsara, allura jiena nitfa' l-ħall fuq il-gidma u b'hekk jittaffija xi ftit. Forsi xi ħaġa li nużaw ta' spiss ukoll li hija x-xampoo. Ix-xampoo għandu fih chemical li huwa mild alkali, ftit alkali. Il-biċċa jista' jkun illi dan il-ftit alkali joħloq fix-xahar tagħna. Qisu bħal donnu scales żgħar, qisu jkollu flakes żgħar. Allura x'jagħmel biex jinneutralizza u ma jkollux dak il-ħafna flakes, dak il-ħafna scales ġo x-xahar, li nagħmlu hija li nżidu wkoll hair conditioner li dak huwa mild acidic. Ara alkali kontra acid. Mild alkali kontra mild acid. Allura dak imbagħad jinneutralizza x-xampoo. Li se nkunu qegħdin nagħmlu se nħalli daqsxejn illum nerġa' f'idejn is-Sur Savona għaliex li se jagħmel is-Sur Savona se jkun qiegħed fil-laboratorju tal-iskola u jagħmel dan il-proċess ta' chemical reactions bejn acids u alkalis. Jiġifieri se jkollna f'idejna acids, se jkollna f'idejna alkali, daw se naraw li huma acids u alkalis permezz ta' universal indicator. Din id-darba biex nħalli nota żgħira, il-universal indicator li ser juża s-Sur Savona huwa in liquid form. Jiġifieri mhux se jkun qed juża l-karti, imma ħajqattar il-universal indicator u jinbidel fil-kulur. Imbagħad dan se jibda jitfa' l-acids u l-alkalis flimkien u ħataraw il-bidla fil-universal indicator li minn strong acid jew strong alkali meta dawn li jħallathom flimkien jibda joħloq neutral. Ħanħallilha xejn f'idej is-Sur Savona biex naraw dan l-esperiment flimkien. Kif intom l-aħwa wasalna għal parti oħra minn daw is-sensja tal-reazzjonijiet fuq acid alkalis u issa nitkellmu fuq dak li huwa neutralization. Ismu magħha neutral fin-nofs. Għandna x'għadna li huwa kimika waħda li hawn neutral. Huwa l-ilma. L-ilma huwa neutral. U meta provajna bil-pH paper, rajna il-kulur li tagħna kien aħdar. Issa, jien nista' naqbad kimika u nġibha neutral billi inġellidha ma' kimika oħra ta' kontrija. Eżempju, it-tug of war li semmejtilkom ġa. F'tug of war għandna naħa minnhom tiġbed u naħa minnhom tiġbed ukoll. Fin-nofs ikun hemm xi ħaġa biex turi min se jirbaħ it-tug of war. Issa, dik li tisseħ neutralization, jiġifieri kimika li tkun inġibuha neutral, la acid u lanqas alkali. U letteralment neutralization mhix li f'tug of war bejn il-kimiċi. Għandna naħa tiġbed lejn l-acid, naħa minnhom tiġbed lejn l-alkali, min se jkolli iktar b'saħħtu minnhom se jbiddel il-kulur. Jekk jibqgħu tnejn b'saħħithom fin-nofs bl-istess saħħa kif tiġi f'tug of war, il-ħabel ma tantx jinċaqlaq. Veru? U tibqa' fin-nofs. U dik sa naraw. Naraw daqsxejn issa żewġ kimiki
li huma kontra xulxin pH1, pH14. Alright? Mhux bil-forsa tiġini tajba ftit il-paċenzja, imma aħna biex nieħdu idea sewwa ta' x'inhija bewet u ieħor neutralizer u l-kuluri kif jibdew jinbidlu skont ma nitfa' kimika. Mela nippruvaw issa użajt il-kimika għax diffiċli biex noqgħod bil-pH paper il-ħin kollu ndeffes u ntella. Nikkonfermaw li l-pH huwa aħdar, mela huwa neutral, l-ilma huwa neutral, jinsa nipprova inqarreb kemm jista' jkun daw iż-żewġ kimiċi iqarbu lejn dik. Mela għandi strong acid, għanuża pH indicator x'kollu taħsbu li se jiġi. Konfermajt il-pH huwa aħmar, mela nikkonferma bħal biex nikkonfermaw ma' darba l-oħra huwa pH 1, 2 huwa strong acid. L-istess kimiku żgħid ma biddilx kimika, waħda ħadra, waħda ħamra. Hawnhekk għandna sodium hydroxide u tagħna blue screw. Hawnhekk għandna tliet estremi. Sewwa għandna strong alkali, blue, neutral, green u pH 1 strong acid ħamra. U jien issa li se nagħmel nibda titta konfort. Bil-mod għan nipprova nqalleb kemm jista' jkun lejn dan il-kulur. U se tinnutaw waqt li qed nagħmel issa dik li tissejjaħ neutralization qed taraw jinbidlu ċertu kuluri. Daqqa aħdar ċar, daqqa isfar, bagħad jerġa' jiġini aħmar. U naraw kif se nagħmlu. Nibdew bil-mod. Tara? Ribta. U mal-ewwel ġitta tajba. Forsi qegħdin naqra iktar qawwija mhux l-istess sara. Okej, qreb il-kulur hawnhekk għandna issa in-naħa tal-alkali qed tirbaħ. Allura il-kulur ġie iqarreb lejn in-naħa ta' iktar sebe. Ejja nipprova. U sa nipprova billi nitfa' naqra taqtir ta' acid. Mela issa sa nkompli għandaħħal persuna oħra naħa tal-acid biex jiġbed iktar. Taraw? Taraw teqleb? Taraw qlebet ħamra? Mela qed noqorbu lejn l-aħdar, mela issa qed noqorbu prattikament qegħdin indaqs, qegħdin aħdar it-tnejn u hekk nistgħu ngħidu issa li l-kimika żittira dik in-naqra x'tor kellha u hekk bħalissa il-kimika li għandi hawnhekk li ħallat acid u alkali flimkien ibbilanċajta. Qiegħda bbilanċ. Qiegħda ħadra fin-nofs ara jixxieba l-istess kulur. Okej? Hemm din. Mela bħalissa jien l-għandi acid u alkali ġo fiha. Jekk jien għall-argument issa hawnhekk għandi neutral solution, mela ġiet pH 7. Jekk jien issa għall-argument għanżidilha aktar għaxtu.
X'kollu se tiġi? Ma taqleb li minn 7 l-isfel. Jekk inżidilha aktar minn dan, ma titla' li iktar u taqleb li kulur għall-vjola. Ma nibdew bl-10. Forsi joħroġ il-kulur l-isfel. X'inhi? Għawu. Mela, bħalissa il-kimika m'għadix la ħadra, laqsija ħamra, l-istess kimika. Bħalissa għandna dik li tissejjaħ weak acid bej isfar għall-orange. Mela bħalissa għandna il-kimika qed tirbaħ f'dik li tissejjaħ l-acid area. Għana raw. Mela, qed naraw l-orange bej isfar orange. Issa orange. Mela bħalissa għandna waqali. Mela, ma ġaraġi. Sewa għandna il-kimika issa li qelbet iktar lejn l-aħmar, qelbet lejn aħmar mela hawnhekk għandna pH 4 għal 3. Jekk jiena fi aktar għaxtu issa, x'kulur se tiġi? U taqleb li ħamra mela fin-nofs għandi neutral poġġejnija mal-alkali u ġiet fin-nofs neutral u komplet nżidha l-għaxtu jien. Tfajt il-ftit, ġiet safra, weak acid, zitt l-iktar il-beta l-orange, iktar strong imma xorta du weak. Meta zitt l-iktar ġiet strong acid. Issa, li kieku jien nerġa' nitfala is-sodium hydroxide li huwa strong alkali. Nerġa' nitfaħħam issa naħa l-oħra. Araw it-tug of war. Mela bdejt naħa u naħa. Msewwa l-alkali li tiġbed naħa, l-acid qed jiġbed naħa, b'saħħithom it-tnejn, ibbilanċajthom mela l-alaw u law. Kif l-alkali jisdew jgħajjew għax tfajtilhom l-għaxtu jien, sulfuric acid, beda jirbaħ l-għaxtu u qeleb isfar, orange, aħmar. Veru? Issa santi nagħti daqsxejn għajnuna lill-alkali semsieken u sant tfalu daqsxejn alkali. Mela issa ħanistennew li l-alkalis fit-tug of war jibdew jirbħu u jqilbu lejn in-naħa. Ma se naraw daqsxejn. Taraw? Mela. S'issa għadna. All right. Erbaħna law. Fajt kollox. U hekk għandna il-kulur blue, black, viola. Mela qed ngħidu issa li il-kimika minn acid qelbet lejn in-naħa tal-pH 14, strong alkali. U hekk għandna dik li tisseħ it-tug of war tal-chemicals. Okay? Mela bdejna indaqs, provajt nagħmilha kemm jista' jkun pH 7 fin-nofs ġiet ħadra biex baħed dak il-kulur. Zitt l-acid, qelbet minn isfar orange aħmar, zittila l-alkali. Ok? Sta zittila da, u qelbet reġgħet in-naħa l-oħra għal pH 14, strong alkali. Ok? U hekk aħna nispera li fehmna dik li hija neutralization. Ftakru din neutralization x'inhi. Neutralization hija the balancing of neither acid nor alkali li tiġi fin-nofs. Ok? Ikollna salt, u mbagħad u jkollna water. Ok? Tajjeb, mela bekk wieħed jista' anke wkoll jara daqsxejn ġveru dan il-proċess li sejjaħna llum ta' neutralization. Li jien qed ninneutralizza qed inġellet ma' xulxin acid u alkali u mbagħad naraw daqsxejn żgħira x'jinħoloq. Xi ħaġa żgħira
wieħed dawn jista' jarahom anke wkoll jsegwihom fil-ħajja ta' kuljum billi kif semmejna meta jkollok shampoo jew kellha meta jkollok pereżempju xi gidma ta' brama jew żunżana jew naħra li wieħed jista' jara daqsxejn dawn kif fil-verità sejrin jgħinu. Imma apparti minn hekk, nixtieq li l-lezzjoni tal-lum nispiċċa b'avviż żgħir imma li huwa importanti. Forsi ħafna minnkom issa jindunaw illi spiċċajna fl-aħħar tas-suġġett ta' acids and alkalis, ġifieri illum għalaqna dan is-suġġett. Min minnkom kien għandu forsi l-file jew għandu notes u għandu anke wkoll id-dividers jew jafu daqsxejn is-suġġetti ġejjin. Suppost din is-sena kellna żewġ suġġetti oħrajn. Kellna s-suġġett ta' energy u kellna s-suġġett ta' cells and reproduction. Issa, bħala science se nkunu qegħdin nimxu hekk. Is-suġġett energy fil-verità dak kellu jinħadem l-iskola għaliex l-iskop ta' warah kien illi intom bħala studenti tinqasmu fi gruppi, taħdmu fuq proġett marbut ma' energy, taħdmuh l-iskola, tibnu l-proġett l-iskola, tippreżentawh l-iskola u allura din hija biċċa xogħol li issa ma nistgħux nagħmluha. Allura bħala suġġett dak se nkunu qegħdin inħarsu lejh ftit differenti f'serin nagħmlu issa. Imma mbagħad iddiskutejna ftit it-teachers tas-science rabta ma' is-suġġett cells and reproduction. U rajna li bħala suġġett li huwa suġġett li qajjem ftit mistoqsijiet, forsi dak li jkun joħossu komdu li jistaqsihom meta jkun l-iskola. Iddeċidejna li dak is-suġġett cells and reproduction se nkunu qegħdin nagħmluh jekk il-bambin irid is-sena d-dieħla meta intom tkunu Form 2. Jiġifieri l-aħħar suġġett tal-Form 1 kien dan acids and alkalis. Is-sena d-dieħla se tkunu qegħdin tagħmlu cells and reproduction. Allura minflok biex fil-Form 2 noħolqu spazju għal cells and reproduction, din is-sena se nkunu qegħdin inkomplu b'suġġett tal-Form 2. Jiġifieri jekk il-bambin irid, il-ġimgħa d-dieħla jew inkella fis-session li jmiss se nkunu qegħdin naqbdu s-suġġett jismu climate change. Dan fil-verità issir fil-Form 2. Imma ddeċidejna għad nara dak is-suġġett ejjew nagħmluh fil-Form 1. Ħalli fil-Form 2 mbagħad ikollna spazju biżżejjed għal dan is-suġġett li intom tiddiskutu ħafna b'mod normali ta' cells and reproduction. Allura, sakemm nerġgħu niltaqgħu issa għas-session marbuta ma' climate change, ġifieri s-suġġett li jmiss issa huwa climate change li dan m'intomx se nissibuh fil-file tagħkom jew fin-noti tagħkom għalkemm issa nindirizzawkom xi ftit ukoll kif se nkunu qegħdin nimxu. Sakemm nerġgħu niltaqgħu l-aħwa ħudu ħsieb intom u tajjeb li tieħdu ħsieb ukoll tal-familja u taraw li qegħdin tqassmu l-ħin importanti li għandkom f'idejkom. Sakemm nerġgħu niltaqgħu il-paċi magħkom.